L-Għaqda Dinjija tas-Saħħa sejħet lil Malta bħala champion fil-ġlieda kontra l-pandemija tal-COVID-19. Dan intqal waqt żjara li għamel id-Direttur Reġjonali tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa Hans Kluge. Huwa spjega kif Malta kisbet din il-pożizzjoni hekk kif hawn rata għolja ta' nies imlaqma anke ta' dawk li ħadu d-dożi tal-booster. Very high vaccination coverage, including the boosters. In fact, Malta is a champion if it comes to the boosters, but also if you look per capita, the number of donations globally, no one is safe until everyone is safe. Kluge semma l-importanza fil-bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. And I think Malta has done an outstanding job balancing between protecting people's health and the economy, particularly the tourism. Intant il-Gvern Malti u l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa iffirmaw strateġija ta' koordinazzjoni għal dawn l-4 snin li ġejjin. Dan il-ftehim se jwassal biex ikun hemm protezzjoni kontra l-emerġenzi tas-saħħa u tal-promozzjoni tas-saħħa fost oħrajn. Id-Direttur Reġjonali tal-WHO spjega kif dan il-ftehim se jwassal biex pajjiżna ikun fil-quċċata tal-governanza tas-saħħa fir-Reġjun Ewropew u anke dak dinji. Intqal kif pajjiżna huwa protagonist fix-xiri konġunt tal-mediċini u l-vaċċini u s-servizzi marbuta mal-kanċer. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn li fakkar kif Malta dejjem ikkollaborat fuq livell Ewropew u l-WHO. Intqal kif dan il-ftehim ta' kollaborazzjoni kompla jsaħħaħ ir-relazzjoni bejn Malta u l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. F'din iż-żjara Hans Kluge ippreżenta premju lid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn bħala simbolu ta' ringrazzjament u apprezzament għax-xogħol kbir u dedikat li jsir favur saħħa aħjar għal Maltin u l-Awċin.